Aktar minn 300 appartament mill-privat ġew allokati fl-iskema Nikru Biex Nassistu tal-Awtorità tad-Djar li jfisser li 330 familja li fl-aħħar żmien talbu l-għajnuna issa għandhom saqaf fuq rashom. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-Nies, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes qal ukoll li sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu ġew allokati iktar appartamenti. Sa sentejn oħra ħankunu tellajna dak l-ammont tal-900 appartament. Dan ikompli jsaħħaħ l-istok tal-akkomodazzjoni soċjali. Mhux biss qegħdin nibnu 1700 appartament madwar il-pajjiż li hija l-akbar spiża li qed jagħmel Gvern, imma wkoll krejna mis-settur privat għax nemmnu wkoll li huwa fid-dmir tagħna li indirizzaw mhux biss l-ixxus soċjali imma nies li ilhom jistennew inkomplu nniżlu l-waiting list ħalli finalment ngħinu ħafna iktar familji. Din l-iskema qed tilqa' proposti minn sidin tad-Djar vojta li jistgħu jinkrew lill-Awtorità għal 10 snin biex din imbagħad toffrihom bħala akkomodazzjoni soċjali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej iddeskrivija bħala opportunità tajba għal dawk kollha illi jridu jgħinu fis-soċjal. Din hija wkoll parti minn sensiela ta' skemi u proġetti tal-Awtorità biex dejjem tonqos il-lista ta' stennija ta' persuni fil-bżonn ta' akkomodazzjoni soċjali. Min-naħa tagħna rajna wkoll issa li għandna diversi snin anke esperjenza f'dan il-qasam ta' Nikru Biex Nassistu li hemm żewġ benefiċċji prinċipali. L-ewwel benefiċċju li qed tajna anke tina opportunità biex ikun hemm anke social mix għaliex qed tottieni appartamenti minn diversi lokalitajiet differenti. Fl-istess ħin qed tajna wkoll inġibu appartamenti minn lokalitajiet li bħalissa l-Awtorità mhux qiegħda tibni fihom. Allura l-iskema Nikru Biex Nassistu qed tajn l-Awtorità biex tkompli tindirizza b'mod konkret il-waiting list tagħha. Fl-aħħar ġimgħat tħabbar ukoll illi l-lista ta' stennija għall-akkomodazzjoni soċjali naqset kważi bin-nofs. Fl-istess ħin li l-Gvern xorta investa f'binjiet ġodda biex ikun hemm stok adekwat ta' akkomodazzjoni soċjali.